Sema l-isfel mawħan speċjali Xemx titla u tinżel għal kulħadd Tinkwita xejn għax memx għalfejn Intilef fit-toroq li wasluk lejn Destinazzjoni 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 Fin sejjer l-lum jiddependi xi trid It-triq għattul imserpa dawl baxx Ma jiddirx il-barkun inħoss biss it-tiġrija Min ġemma ta' nies ħdejn riġlija Destinazzjoni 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 Daw li tebta jom mixlek għajnejk Nis titħaqlek un-bat tinsik Jek sabek telqu ma bawx ħdejk Jifdalilek nifsek jew xibqa fik Destinazzjoni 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 Ladies and gentlemen, we do thank you very much for your attention and now we invite you to sit back, relax and enjoy the takeoff. Thank you and again, welcome aboard. Destinazzjoni Destinazzjoni Destinazzjoni